Fis-seduta ta' 3 fil-għaxija fit-tmiem il-ħin tal-mistoqsijiet parlamentari, id-deputat Franco Debono talab biex il-Parlament jaqbel li jew jiddiskuti b'mod urġenti r-riżenja ta' John Dalli minn Kummissarju Ewropew jew li tkun maqbula data dwar meta għandha ssir din id-diskussjoni. Debono qal li fil-midja lokali u barranija qed jintqal ħafna dwar din ir-riżenja u l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż għandha tiddiskuti dan il-każ. Id-deputat nazzjonalista żied li din hija inizjattiva tiegħu biss u li l-iskop tat-talba tiegħu kien li jħares ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Debono wera tħassib dwar il-fatt li John Dalli ħadd lanqas kellu aċċess għar rapport ta' investigazzjoni li saret dwaru stess. Minnaħa tiegħu il-Prim Ministru Lawrence Gonzi qal li jifhem it-talba ta' Debono u għalhekk aċċetta li r-riżenja ta' John Dalli tiġi diskussa fil-mument opportun, iżda żied li l-ewwel għandu jitlessa x-xogħol tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali dwar dan il-każ. Il-Prim Ministru spjega kif huwa wkoll għadu lanqas r-rapport li fuq il-bażi tiegħu John Dalli intalab ir-riżenja. Għan-naħa tal-Oppożizzjoni tkellem id-deputat mexxej Laburista Farrugia li qal li l-Oppożizzjoni taqbel li r-riżenja ta' John Dalli għandha tiġi diskussa wara li joħroġ l-eżitu tal-investigazzjoni tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali.